Inkaljatur, kejla kafe karwatli ħanitħnu fil-mitħna. Mill-imsiħen imsoffi ikkargat il-kafe sama jilet id-duwa tas-seher u nibqa' nisar tul dawn l-lieli mill-firmament niddistilla l-iżir tal-poeżija.
li ktibt din il-poeżija. Jiena kont parti mill-moviment aw mill-letterarju, moviment tas-sittinijiet u inaqadna diversi żgħażagħ u kellna l-ideali li nibdew poeżija ġdida, nieħdu rotta ġdida bla ma nixħdu l-kittieba l-poeti li kien hemm qabilna. Il-poeżija l-ewwel ma trid tqanqil l-ispirazzjoni u s-sentiment u naturalment trid tkun imkisser fl-għodda letterarja. It-teknika mbagħad tgħalmek x'tuża, x'għodod tuża bħal l-allitterazzjoni, l-allużjoni, l-metafora, l-onomatopea u tant affarijiet oħra li fihom il-poeżija tikkonsisti. F'din il-poeżija hemm 3 elementi prinċipali, hemm l-inkaljatur li huwa speċi ta' ċilindru bin-nar taħtu biex jinkalja l-kafè. Hemm l-istanjata li tkun qed issajjer il-kafè u hemm il-mitħna li l-kafè titħnu qabel ikun fl-istanjata. U naturalment hemm motivi oħra li jerfgħu il-bniedem mill-istat kwotidjan tal-affarijiet ta' kuljum, anke d-diskors ta' kuljum fi sfera letterarja u intellettwali u ċerebrali. Jiena ngħid għalija kont nużaħ ħafna l-kafè u għadni s'issa nużaħ. Tiftakar differenti li is-sistema ta' tisir fejn qabel konna nagħmluh bl-istanjata erħilu l-inkaljaturi li mhux kulħadd kien jużah. Imma bl-istanjata u tagħmel il-kafè u s-sajru jdum isir, illum għandna l-kafettiera elettrika u hija ħaġa faċli, vuol diri ma fihx u anka r-reminiscenzi ta' dari huma ħafna iktar ħelwin u anka pereżempju ċerti nies kont tkun taf illi xorbu l-kafè għaliex ikollhom anka r-reħa tal-kafè, tifhem. Din il-poeżija hija poeżija għażiża għaliex mhix poeżija illi hija stratosferika fis-sens illi hija filosofija pura jew ċerebrali żejjed, imma hija poeżija b'konnessjonijiet mal-affarijiet kwotidjani ta' kuljum illi jaf bihom kulħadd. U allura peress illi għandha kontenut uman ħafna, naħseb illi tinżel tajjeb mal-qarrejja.